dizappunt kbir ma jistawx jemnu kif anke issa reġaw totalment minn sija mill gvern Is-settur tal-arti u d-divertiment għal dar boħra injorat b totali u issa verament ħafna ħaddima f'dan il-qasam jinsabu friskju. Kif l-istess jinsab friskju is-settur kollu. Settur li kif jider biċar għal-gvern laburista mux importanti. Wara l-ġimħabbar il mod li bih serkunu għet jittella u l-attivitajiet mill-ħamsa tal-olju l mil qoddim kienu diversi dawk il-personi li jaħdmu f'dan il-qasam fostum organizatori, mużġisti, kantanti, inġiniera ta' sound u dwal DJs, zeffina u artisti oħra li esprimew rabja għal-dak li prezentat deputat prim-ministru fl-mkimmal-ministru tal-kultura Jose Herrera. Dak li tħabbar mill-gvern kien deskrit minn Project Restart pala insult għall-industrija u kienu ħafna dawk li fuq il-medja soċjali esprimew d-dizappunt tagħhom b'mod apert u blat laqliq għaliex l-artisti jridu kautela iżda jridu kol li ma jiġux diskriminati fil-fat, ħafna ma jistawx jifmu kifet iżiru tiġijiet bit-300 metruħ fuq avvenimenti artistiċi u kulturali em limitu ta' mit persona li sa' t ta' wissu jitla' għal 200 persona. klem sempliċi, l-artisti u l-mużiċisti se jkunu tilfu kważi sajf sħiħ minnajra avvenimenti. Fos dawk li esprimew id dizapunt tagħhom għal dak li tħabbar mill-gvern waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa kien Nik mitzi. Ryan Spiteri, Daniel Briffa Maruf u kol bħala Debri, Direj, Carlo Gerada, Joe Tenisja, kif il-kantanta Ira Losko. F'din il-konferenza il-deputat pre-ministru kim mistoqsi minn Net News jek sarux diskussjonijiet ma dawn l-operatori, Chris Fern li, il-diskussjonijiet saru, izda fist arrija l-MIA, l-Associazzjoni li t-rapprezenta l-Industrija tal-Arti u d-Divertimente, saħqet li l-ebda diskussjoni u komunikazzjoni ma saret dan kien konfermat u koll mill president tal-istess MEIA Howard Keith De Bono meta kien intervistant fil program NetLife. Jekk tant nemnu fil-vaċin u tant qed li ksibna il herd immunity li kien għandi domanda jekk vera ksibniex il-herd immunity jew għandik domanda oħra. Mela għallura dana għandu jsir b'tali mod li aħna nistgħu naħdmu verament u li tkun feasible. Għax l-unika ħaġa li tista' taħdem bil-1 is 4 tajjeb u bil-kapping ta' mitru u over da' kollu għat titlobu minn l-udjenza li kollu minn ċetib kert tal-vaċin. U ma' ħassoltu events su s-sikjati minn gvern. Aħna t-ġaddej minn kunu kompetizjoni events ma' l-gvern, di għaxjon os, u din hija problema gbira. Semaj, għalmenu nibdew kif edin il-bizuri ta' t-ġijiet. Mela jek daw jistaw kollum t-tfija, jistaw t-ġijietu ma' parti mis-sattur ta' ċem ħazin billi għahna u għek. Fl-istess program, i u kol il-kamp eżekuttiv tal-Kamra tan negozji Zaru Medi Abigail Mamo. Ujwa, dizappunt tana u kbir ħafna u għedin fl-livelli għahna rabjati sa u kol. Grinta u ilu li għandu settur. Imma jissa waslu fi żmien li tibda taqta nifsek. u għagġi firri għasanna fi zmin li ma jistawxie. Kinko tajjar, Net News.